L-istorja tal-kelma, parti integrali minnha, hija wkoll l-istorja tal-bniedem, jew aħjar, fil-każ tagħna, l-istorja tal-Maltin. Fil-fatt fl-espressjonijiet li nużaw ta' kuljum inkunu qed nirriflettu parti żgħira mill-istorja tagħna. Hekk rajna l-ġimgħa li għaddiet fl-ewwel episodju tal-programm Etimoloġija u hekk se nagħmlu llum u fil-ġimgħat li ġejjin. Kif spjegajna bħallum ġimgħa, lan wara dan il-programm huwa li nifhmu l-etimoloġija wara kliem interessanti fil-Malti, fi kliem sempliċi, mhux se nħarsu biss lejn id-definizzjoni tiegħu, iżda se nkunu qed nitlu aktar fil-fond u nfittxu l-istorja u l-oriġini tal-kliem, l-espressjonijiet jew l-idjomi u anke kif dan żviluppa ma' żmien. Anke din il-ġimgħa se nkunu qed inħarsu lejn żewġ kelmiet jew inkella espressjonijiet li nużawha. Waħda minnhom nużawha ta' spiss u kontinwament, l-oħra mhijiex daqshekk komuni għax tirreferi għal isem ta' għasfur. Madankollu anke jekk ma nużawhiex ta' kuljum jew x'aktarx qatt ma nużawha, tajjeb li niftakru fiha u nżommuha ħajja. Anke dan huwa kliem li warajh hemm storja twila u xi drabi wkoll kurżitajiet li jkun ħasra jekk ninsew jew inkella li jibqgħu biss miktuba fuq il-kotba. Nagħmlu tajjeb li nitgħallmu wkoll kliem ġdid, anke jekk dan ma jkun kliem ġdid xejn għax ikun qiegħed hemm u forsi ma' żmien tajnih il-ġemp, poġġejnieh fuq l-ixkaffa sempliċiment għax ikun jirreferi għal xi uġġett jew inkella anke ħlejqa li llum il-ġurnata ma jkunx jew ma tkunx għadha daqshekk importanti fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Iżda mhux se nħallikom ħafna bil-kurżità. Se noħodkom mill-ewwel għall-ewwel kelma ta' din il-ġimgħa. Se niċċaqalqu ftit u se mmorru sa Sqallija. Min jaf kemm il-darba, meta nkunu qed nirreferu għal xi ħadd li qala xi ħasla papali mingħand l-alliem jew inkella li mgħallem u nużaw l-espressjoni jew l-idjoma Beati Pawli. Nużawha kontinwament. Qala xeba tal-Beati Pawli jew inkella qala ħasla tal-Beati Pawli. Nużawha wkoll meta niklu xi ikla kif tmiss il-liġi. Kilt ikla tal-Beati Pawli ngħidu, jew inkella meta nkunu tlajna xi tela tal-Beati Pawli li tkun qatatilna nifisna waħda u sew. Xi drabi nużawha wkoll biex nirreferu għal xi ħaġa li hija kbira, sabiħa jew inkella rikka. Forsi b'xi ftit ironija wkoll. Dak għandu dar tal-Beati Pawli ngħidu. Imma din tal-Beati Pawli minn fejn ġejja? Fi gżira bit-tradizzjoni Pawlina maġuna fl-eruq tagħha ħafna jaħsbu li b'xi mod jew ieħor qed inkunu qed nirreferu għal San Pawl. Insewa, assolutament m'għandux jaqsam San Pawl. Fil-fatt, din l-espressjoni ġejja mingħand il-ġirien tagħna, l-Isqallin, li ħallew impatt fuq il-lingwa tagħna mhux ħażin. Fil-fatt, fil-ħsieb kollettiv Sqalli, il-Beati Pawli kienet setta sigrita li ma tantx kont tieħu gost jekk ixxelleftu frejk magħha, anke jekk dwarha jingħad ħafna qatt ma nstabu dokumenti storiċi li jippruvaw l-eżistenza tagħha. Però tissemma fil-ktieb I-Beati Pawli ta' Luigi Notali, inkiteb madwar l-1921. L-awtur jambjenta din il-konfraternità fit-Tizja biex insejħula hekk f'Palermo tas-seklu 17. Anke jekk iddeskrivejnija bħala konfraternità ma għandha xejn x'taqsam mal-fratellanzi fil-knejjes tagħna u li narawhom iduru fit-triqatna waqt xi pulċissjoni. Altru minn hekk. Anke jekk l-intenzjonijiet tagħha kienu tajbin, mhux l-istess jista' jingħad għall-metodi tagħha. F'dan il-ktieb din is-setta kienet tgħid lill-foqra, imma kienet ukoll isservi ta' tribunal u anke tiġġustizzja lin-nies u tuża l-vjolenza biex forsi tivvendika ruħha f'isem xi ħadd li jkun sofra xi deni u li forsi minħabba l-mezzi tiegħu ma tantx ikollu leħen. Imma tgħiduli din il-kelma jew aħjar din l-espressjoni kif waslet għandna. Mela l-Maltin ta' mit-sena ilu kienu jaqraw il-kotba bit-Taljan. Għandkom raġun. Għandhom xorti li kienu jaqraw il-Malti. X'aktar xi din il-kelma ma bdiċ minn popolin, jiġifieri minn nies komuni fl-irħula, imma l-ewwel li semgħu din il-kelma, jew aħjar qraw dwarha, żgur li kienu n-nies ta' skola li lura fi żmien kienet biss privileġġ tal-ftit. Jista' jkun li ġabuha magħhom immigranti Sqallin jew inkella negozjanti Maltin li kienu jibaħru bil-merkanzija lejn Sqallija u bnadi oħra. Iżda dwar dan se jgħidilna aktar Martin Morana li dwar din l-espressjoni fittex ftit mhux ħażin. Dik il-kelma ġejja minn ktieb li kiteb ċertu Luigi Navoli
Fl-1921, meta kiteb l-istorja fittizja dwar soċjetà sqallija illi ir-rwol tagħha, il-missjoni tagħha kien li jagħmluha ta' imħalfin, jagħmluha ta' ġudikaturi u fejn jisibu minnu ħati mhux ibagħtuh il-ħabs, ittuh xeba kif ngħidu bil-Malti papali, jew xeba tal-Beati Pawli. U biex sirna nafu għadi l-istorja bil-fors kienu nies li ma qraw dak biex ma kienx is-soċjetà il-popolin, kienu ftit nies li kienu jafu jaqrawlu u meta kienu jaqraw dak iż-żmien fil-1921 kienu jaqraw bit-Taljan. Imma mbagħad tinfirex għax jgħidha darba bniedem, u mbagħad jgħidha darba oħra ħadd ieħor u ssib illi minn dan il-bniedem istruit semaħħa bniedem li m'għandu skola u xorta waħda tinfirex b'dak il-mod, tinfirex dil-kelma. Il-kelma li se nitkellmu dwarha issa mhix xi waħda li nużawha ta' spiss. Anzi, x'aktarx li hawn min qatt ma sema biha. Fil-fatt se nkunu qed nitkellmu fuq isem ta' għasfur partikolari. Bl-għajnuna ta' BirdLife Malta tul din is-sensiela se nkunu qed nitkellmu wkoll fuq ismijiet ta' għasafar. Għaliex? L-ewwel u qabel kollox biex dawn l-ismijiet jibqgħu ħajjin, anki għax xi drabi minħabba li mhumiex daqstant komuni lanqas biss nafu bihom u nispiċċaw nirreferu għal dawn l-għasafar bl-isem Ingliż meta għandna l-kelma Maltija. Se nħarsu wkoll lejn dawn l-ismijiet anke għax xi wħud minn dawn jiftħu tieqa fuq l-istorja tal-pajjiż. Tantu hekk li hemm minnhom li jmorru lura ħafna fi żmien u l-ismijiet tagħhom oriġinaw minn dak li osservaw il-Maltin mijiet ta' snin ilu, bħal ngħidu aħna fi żmien il-kavallieri. Fil-fatt bħalma ħafna kliem jew idjomi li nużaw ġejjin mill-osservazzjoni jew inkella mix-xebħ kif rajna l-ġimgħa li għaddi bl-espressjoni iddi u d-do, l-istess ġara fil-każ tal-għasafar, mod partikolari dwar l-għasfur li llum se nitkellmu dwaru. Fil-fatt, l-ewwel għasfur li se nintaqgħu miegħu huwa il-fra servient li bl-Ingliż issejjaħ Black Winged Stilt. Dal-għasfur jidher l-aktar fil-pasta u xi par jew tnejn ibejtu wkoll fir-riserva naturali tal-Għadira. Ismu huwa kurjuż immens u x'aktarx li l-etimoloġija tiegħu hija xi ftit jew wisq unika. Fil-fatt biex nifhmu minn fejn ġejjin ismu, irridu nħarsu lejn għasfur ieħor, jiġifieri il-gallina tal-baħar. Kemm il-fra servient u anke il-gallina tal-baħar huma għasafar ta' xtut u mhux l-ewwel darba li jintlemħu flimkien. Anke jekk jixxibħu ħafna, il-gallina hija ħafna aktar smina u miftuħa, filwaqt li l-fra servient huwa twil u mislut. Ġġara, x'aktarx li xi darba kien hemm xi ħadd li lil dawn iż-żewġ qasafar rom flimkien. Lil-gallina, għax kif jgħid il-Malti ġabet ruħha u tidher b'saħħitha, xebbaħa ma' kavallier, u lil-fra servient għax ma fih xejn, xebbħuh mal-qaddej tiegħu. Fras għax l-ordni ta' San Ġwan huwa ordni reliġjuż u hekk nirreferu għall-kavallieri bħala fra. Interessanti wkoll li l-gallina lura fi żmien kienu jirreferu għaliha sempliċiment bħala il-kavallier. Iżda dwar dan intqajna ma' Jason Aloisio li ħajdilna ħafna aktar informazzjoni. Fra servient huwa għasfur mislut ħafna. Qed nirreferi għall gallina tal-baħar li hija inqas komuni mill-fra servient u ġeneralment tidher għal ħabta ta' wissu maxtut. Bħala għandha kulur abjad u iswed u però b'saqajja iktar ħoxnin u kif għadt iktar robusta bħala iktar imbaċċa. Issa, il-kulur tagħhom daw mhux f'Malta biss imma anke fl-Italja u pajjiżi oħrajn f'moħħ in-nies ġab xebħ mal-abiti li kienu jilbsu il-kavallieri ta' ordnijiet differenti fejn kien jispikka l-abjad u l-iswed. Fil-fatt, il-fra servient l-Italja jgħidu l-kavallieri d'Italja. Però f'Malta mbagħad l-għasfur ieħor dak li huwa aktar robust il-gallina tal-baħar kien jgħidu l-kavallier. Peress li dan huwa ftit iċken iktar delikat, isu tawħ
xebħuh ma' grat iktar baxx fl-ordni ta' San Ġwan li kien il-fras servient. Kif anka juri jismu servient għandek grat iktar baxx. Bil-fras servient ġejna fit-tmiem it-tieni programm mis-sensiela Etimoloġija. Erġajna rajna kemm l-arfin tal-istorja tal-pajjiż u anke l-iżvilupp tan-nazzjon u relazzjonijiet tiegħu huma kollha fatturi importanti biex wieħed jifhem aħjar l-istorja wara kliem li nużaw ta' kuljum. L-espressjoni Beati Pawli kixfet ir-rabta tagħna mal-isqalli u anke l-letteratura Taljana. Mill-banda l-oħra, il-fras servient kompla jikkonferma kemm il-lingwa hija ħajja u tan-nies u xi drabi biex tinħoloq kelma l-osservazzjoni u x-xebħ huma biżżejjed. Huwa importanti li nifhmu dak li nkunu qed ngħidu u mhux sempliċement il-lisnuh għax nafu biss il-kuntest li fih għandu jintuża. Hekk biss nistgħu nifhmu kemm il-lingwa hija sabiħa, kemm hija rikka, kemm hija ħajja. Il-ġimgħa d-dieħla għandna aktar kliem interessanti għalikom u se nkunu qed immorru lura aktar fi żmien mhux ħażin. Sa dan it-tant inkomplu nożżu l-lingwa tagħna, nużawha u fuq kollox nippruvaw nifhmu dak li qed ngħidu għax kif għadna l-ġimgħa li għaddiet hekk biss nistgħu nifhmu kemm il-Malti huwa sabiħ. Saħħiet. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet mota l-Ave Marija tlet kittarri jintuna mal-ħemda il-ġmil tan-noti